This video introduces my second ebook, Everyday Maltese Phrases and Conversations for Real Life. The book features 12 chapters covering practical phrases for everyday situations, including at the hospital, restaurants, supermarkets, butcher shops, bakeries, vegetable stands, deli, pharmacies, on buses and taxis, in schools with customer care, police, sales staff, banks and wardens. I'll be sharing a video for each chapter here on my YouTube channel. In the description you'll find links to purchase the book, available in both audio and non-audio version. I'll also include a link to my first ebook, Speaking Maltese, a guide to embrace the melodies of the islands. Stay tuned. Kif nista' ngħinek? Kif nista' ngħinek? Jekk jogħġbok għejdli x'ġara. Jekk jogħġbok għejdli x'ġara. Aħna se nieħdu ħsiebek. Aħna se nieħdu ħsiebek. Għandek bżonn xi ħaġa? Għandek bżonn xi ħaġa? Għandek bżonn tistrieħ. Għandek bżonn tistrieħ. Se ninforma lit-tabib. Se ninforma lit-tabib. Se jarak tabib dalwaqt. Se jarak tabib dalwaqt. Tista' tgħidli l-istorja medika tiegħek? Tista' tgħidli l-istorja medika tiegħek? Tabib. Tabib. Infermier. Infermiera. Infermier. Infermiera. Operazzjoni. Operazzjoni. Ambulanza. Ambulanza. Għandna bżonn nagħmlu test tad-demm. Għandna bżonn nagħmlu test tad-demm. Għandek bżonn issum għat-test. Għandek bżonn issum għat-test. Ir-riżultati tat-test se jkunu lesti dalwaqt. Ir-riżultati tat-test se jkunu lesti dalwaqt. Għandna bżonn nieħdu t-temperatura tiegħek. Għandna bżonn nieħdu t-temperatura tiegħek. Għandek bżonn X-ray. Għandek bżonn X-ray. Għandna bżonn nagħmlu ultrasound. Għandna bżonn nagħmlu ultrasound. Għandek bżonn tara speċjalista. Għandek bżonn tara speċjalista. Qed tħoss xi wġieħ? Qed tħoss xi wġieħ? Fi skala minn 1 sa 10 kemm huwa serju l-uġigħ? Fi skala minn 1 sa 10 kemm huwa serju l-uġigħ? Tista' tiddeskrivi l-uġigħ? Tista' tiddeskrivi l-uġigħ? Kemm ilek tħossu l-uġigħ? Kemm ilek tħossu l-uġigħ? L-uġigħ imuru jiġi jew il-ħin kollu muġwa? L-uġigħ imuru jiġi jew il-ħin kollu muġuh? Tkun muġuha meta tiċċaqlaq? Tkun muġuh meta tiċċaqlaq? Tista' tieħu nifs sew? Tista' tieħu nifs sew? Qed tħossok storduta? Qed tħossok storduta?
Għandek id-deni? Għandek id-deni? Se nagħtik xi ħaġa għall-uġigħ. Se nagħtik xi ħaġa għall-uġigħ. Imtett jekk jogħġbok. Imtett jekk jogħġbok. Bil-qiegħda jekk jogħġbok. Bil-qiegħda jekk jogħġbok. Ħu nifsijiet fondi. Ħu nifsijiet fondi. Irrilassa. Irrilassa. Ħu din il-mediċina. Ħu din il-mediċina. Se nagħtik xi mediċina. Se nagħtik xi mediċina. Għandek xi kundizzjonijiet mediċi? Għandek xi kundizzjonijiet mediċi? Qed tieħu xi mediċina? Qed tieħu xi mediċina? Għandek bżonn tieħu din il-pillola kull 4 sigħat. Għandek bżonn tieħu din il-pillola kull 4 sigħat. Għandek bżonn terġa' tiġi għada. Għandek bżonn terġa' tiġi għada. Għandek bżonn tibqa' fis-sodda għal ftit żmien. Għandek bżonn tibqa' fis-sodda għal ftit żmien. Tista' tħossok ftit stordut wara l-operazzjoni. Tista' tħossok ftit storduta wara l-operazzjoni. Jekk jogħġbok ma tistax tiekol u tixrob għal ftit sigħat. Jekk jogħġbok ma tistax tiekol u tixrob għal ftit sigħat. Issa tista' tiekol. Issa tista' tiekol. It-tabib se jispjegalek ir-riżultati. It-tabib se jispjegalek ir-riżultati. Għandna bżonn nimmonitorjaw il-pressjoni. Għandna bżonn nimmonitorjaw il-pressjoni. Jekk jogħġbok ħu ħsieb il-ferita tiegħek. Jekk jogħġbok ħu ħsieb il-ferita tiegħek. Se nimmonitorjaw il-kundizzjoni tiegħek. Se nimmonitorjaw il-kundizzjoni tiegħek. Int lest biex terġa' tmur id-dar. Inti lesta biex terġa' tmur id-dar. Għandek bżonn terġa' tiġi għand it-tabib tiegħek fi żmien ġimgħa. Għandek bżonn terġa' tiġi għand it-tabib tiegħek fi żmien ġimgħa. Jekk jogħġbok ħu l-mediċina tiegħek kif preskritt. Jekk jogħġbok ħu l-mediċina tiegħek kif preskritt. Ixrob ħafna ilma. Ixrob ħafna ilma. Jekk ikollok xi problema, jekk jogħġbok, erġa' ejja immedjatament. Jekk ikollok xi problema, jekk jogħġbok, erġa' ejja immedjatament. Tqandilx għal ftit ġranet. Tqandilx għal ftit ġranet. Għandna bżonn l-ambulanza immedjatament. Għandna bżonn l-ambulanza immedjatament. Tiċċaqlaqx, dalwaqt ġejja l-għajnuna. Tiċċaqlaqx, dalwaqt ġejja l-għajnuna. Tista' ċċaqlaq saqajk. Tista' ċċaqlaq saqajk. Tinkwetax, kollox se jkun tajjeb. Tinkwetax,
kollox se jkun tajjeb. Għandna bżonn nistabilizzaw il-kundizzjoni tiegħek. Għandna bżonn nistabilizzaw il-kundizzjoni tiegħek. Ibqa' kalm. Ibqa' kalm. Aħna qegħdin hawn biex ngħinuk. Aħna qegħdin hawn biex ngħinuk. Tista' tismani? Tista' tismani? Mhux qed inħossni sew. Mhux qed inħossni sew. Għandi bżonn l-għajnuna. Għandi bżonn l-għajnuna. Tista' ssejjaħ lill-infermiera? Tista' ssejjaħ lill-infermiera? Fejn hu t-tabib? Fejn hu t-tabib? Kemm se jkolli ndum hawn? Kemm se jkolli ndum hawn? Għandi l-uġigħ. Għandi l-uġigħ. Inħossni stordut. Inħossni storduta. Qed inħossni ħażin. Qed inħossni ħażin. Għandi d-deni. Għandi d-deni. Qed insiba diffiċli biex nieħu n-nifs. Qed insiba diffiċli biex nieħu n-nifs. Nista' nieħu ftit ilma? Nista' nieħu ftit ilma? Nista' mmur il-kamra tal-banju? Nista' mmur il-kamra tal-banju? Tista' tagħtini xi ħaġa għall-uġigħ? Tista' tagħtini xi ħaġa għall-uġigħ? X'inhu jiġrili? X'inhu jiġrili? Meta nista' mmur id-dar? Meta nista' mmur id-dar? Kollox se jkun sew? Kollox se jkun sew? Grazzi tal-għajnuna tiegħek. Grazzi tal-għajnuna tiegħek. Kont ġentili ħafna. Kont ġentili ħafna. Napprezza kollox li qed tagħmel għalija. Napprezza kollox li qed tagħmel għalija.